jiena naħseb li f'Puttino krejajna kultura differenti kompletament minn selfish. Jiena naħseb li kull fejn tkun min qiegħed imeħxi jrid jikkrea l-atmosfera. Issa jekk minn fuq qed tingħata din l-impressjoni, jiena f'Puttino ma naraħiex. Jiena nara kultura totalment differenti li meta hemm xi ħadd marit jew batut jew għaddej minn xi tip ta' tbatija tkun xi tkun, nara poplu kompletament qiegħed hemmhekk lest jibbekkja biex jgħin. U dik qed hemmhekk. Is-sinti tittara f'tafas the right buttons. U aħna dik sibnija ġifieri, tgħidli sibnija fiex. Eżempju, aħna għandna ħafna nis intelligenti jew Malta, għandna ħafna nis professjonisti. Lesti qegħdin hemmhekk li jgħinu. Eżempju, jekk morna nagħmlu dan l-appartamenti barra, in-nies fehmuha. U rajna professjonisti biex nieħdu parir minn għandhom u kienu lestu jitulna assolutament bxejn, dak mhux xorta ħin, mhux xorta flus. U aħna ħadna l-parir minn għandhom, eżempju jekk qalulna isma' għax barra minn Malta jekk issibu dil-proprjetà bla ċens, dik tiswa mitqlu deb għax fiċ-ċentru ta' Londra l-maġġoranza tal-artijiet huma tar-Reġina. Mela allura eżempju kellna lir-Rej Demikoli li qalilna isma' laqqas jekk jitolbukom 2 miljuni oħrajn, tuhomlhom xorta. Ħalli li ma tajnihom xejn ta' ġifieri laqas 1 cent iżjed. Imma meta taqra dawn in-nies professjonisti li qegħdin hemmhekk lesti tuk parir u inti tieħdu, allura mbagħad inti qed tagħmel xi ħaġa b'saħħitha tnagħmluha flimkien. Għandek ħafna nies lesti jgħinu, imma jridu jsibu l-atmosfera fejn jgħinu, fejn jitfgħu l-enerġija tagħhom, fejn jaraw li qed niggwadanjaw minnha. Tgħidli qed niggwadanjaw minnha fiex. Il-flus li qegħdin niġbru mill-poplu qed ninvestuhom f'binja eżempju, f'binjiet li qegħdin jibqgħu hemmhekk għalina tibħal meta għandek familja inti qed taħdem għal uliedek. Unselfishly, mhux hekk? Qed taħdem għalihom kull ma għandek biex tħallihom aħjar. U aħna dik li qed nagħmlu u n-nies qegħdin hemmhekk qed jarawha u għalhekk qegħdin ikunu hemmhekk lesti biex jgħinu għaliex inti dik il-kultura li lest biex tgħin qiegħda hemmhekk. U l-poplu Malti wawċi qiegħda hemmhekk mhux kif qed inti li qed insiru selfish, qed insiru selfish imma x'qed naraw affarijiet oħrajn. Il-kultura tinbidel skont inti fejn tkun qiegħed. Jekk inti qed ġo familja li qed trawmek m'intix selfish, mela allura inti titla' mhux selfish. Jekk Puttino qed jurik biċ-ċar li għandna din il-binja li hija importanti li hemm ħafna nies li qed jibbenefikaw minnha. U din qiegħda tibqa' hemmhekk u qed nagħmlu kollox bil-għaqal. Eżempju, ir-right of light. Inti kemm qed tagħtilu dawl lil ta' ma' ġembek? Il-right of light hija xi ħaġa parti mill-planning Ingliż qed tgħidu xi. Eżatt, l-Ingilterra għandhom din il-liġi li jekk inti qed tolli fil-bini għax applikajna għal solar ieħor, inti lil-ġirien tiegħek tittoqgħod sensittiv għalihom. U tittara kemm qed tagħtilhom minn dak id-dawl għax għandhom id-dritt tal-kumpens. Allura aħna bħala Puttino qegħdin niltaqgħu magħhom daw il-ġirien, qegħdin nitkellmu magħhom nfehmuhom x'jagħmlu u biċċiet minn daw il-ġirien diġà ġew on board għaliex aħna rridu li inħallu kollox sew, ġifieri mhux naqbdu niġġieldu mal-ġirien kollha biex għadha pitada ħajkun hemm il-Maltin hemmhekk u l-ġirien ħarsu lejhom bħala aljeni. Daw infatti at one point qalulna we look forward to welcome Puttino at Margery Street. Ġifieri tant kien hemm minnhom qalulna isma' ħanamlulkom fundraising ukoll. Il-kultura Maltija aħna, is-sabiħ tal-kultura qed noħduh anke barra li anke n-nersi sot-tobba jgħidulhom isma' intom fejn se toqgħodu x'in toħorġu minn hawnhekk. Jgħidulhom aħna diġà għandna appartament jistennina. U dan bis-saħħa tal-Maltin u għawċin. Jgħidulhom kif jista' jkun aħna stess l-Ingliżi lanqas għandna fejn noqogħdu intom minn Malta minn barra mill-Ingilterra u għandkom fejn. Impressjonanti. U għalhekk qed ngħidlek fil-verità il-kultura ta' Malta hija sabiħa ħafna qed nagħmlu l-isem ta' Malta proud anke barra minn Malta bli qed nagħmlu. Mela tlaqna.